Fiċ-ċentru tal-budget tas-sena 2021 irid ikun il-poplu Malti u Għawċi. Dan il-budget għandu jkun imfassal b'kuxjenza fejn jagħti l-importanza lil kull ħajja. Sostna dan il-kap eżekuttiv tal-UHM Voice of the Workers Joseph Vella f'konferenza tal-aħbarijiet fejn preżenta 89 proposta bitħejja l-budget li ser ikun preżentat mill-Gvern fit-19 ta' Ottubru. Vella saħaq illi f'dan il-budget fl-isfond tiegħu hemm l-imxija tal-COVID-19 u huwa essenzjali li jintlaħaq bilanċ bejn is-saħħa u r-rota ekonomika. Joseph Vella spjega li l-UHM qed tipproponi fost oħrajn illi l-Gvern jintroduċi vouchers għal ħlas tal-kontijiet tad-dawl u l-ilma. Xnafu li l-pandemija poġġiet il-familji tagħna iżjed ġewwa djarhom bla dubju ta' xejn dik għandha dirett effett fuq il-konsum tad-dawl u l-ilma biex ir-rota ekonomika titkompli ddur trid ukoll tara li tinċentiva nies. Joseph Vella sostna li waqt din il-pandemija bosta ċabċbu lil frontliners iżda ċabċib mhux biżżejjed u għaldaqstant appella sabiex jingħatalhom bonus bħala apprezzament, proposta li kienet saret ukoll xurilu mill-Partit Nazzjonalista. Fil-proposti tal-UHM ingħatat attenzjoni wkoll għat-tema ta' teleworking fejn ingħad li l-impjegati fl-imkien ma' min ħaddem għandhom ikollhom kull għajnuna possibbli. Għandna familji li qegħdin fuq low income bracket fejn ġieli għas computer wieħed ma jkun hemm, imma anke jekk ikun hemm computer wieħed u għandek tliet ulied, dan mhux biżżejjed biex ikun jistgħu issegwu t-tagħlim online min-naħa ta' dawn it-tfal. Importanti li jieħu il-meżura dil-proposta biex naraw li d-ġenerazzjoni tibqa' għaddejja. Il-kap eżekuttiv tal-UHM insista li għandu jingħata sick leave lil ġenituri meta wliedhom ikunu ma jifilħux u ma jkollhomx ma' min iħalluhom. Ġi propostu wkoll li l-leave tal-maternità jiżdied għal 26 ġimgħa b'4 ġimgħat jingħataw lill-missier. Il-UHM proponit ukoll li t-taxxa tal-part-timers illi għandhom xogħol full-time tonqos għal 10%. Mistoqsi minn Net News dwar dak li qal il-Ministru Edward Cicluna fejn ftit tal-ġimgħat ilu ammetta li pensjoni waħda mhux biżżejjed biex tgħix komdu. Joseph Vella saħaq illi l-Gvern ma jridx jirrikonoxxi din il-problema biss imma jaġixxi fuqha. Fosthom bl-introduzzjoni tat-tieni pilastru tal-pensjoni bil-għan illi nieħdu ħsieb il-ġejjieni taż-żgħażagħ Maltin u Għawċin. Li nirrikonoxxu biss mhuwiex biżżejjed. Għandna bżonn li nkunu koraġġużi u nieħdu l-pass li jmiss. Il-UHM tipproponi wkoll fost oħrajn trasport pubbliku b'xejn għal min ikun ġej jew sejjer ix-xogħol kif ukoll proposti bil-għan illi l-Għawċin ikollhom xogħol ta' kwalità aħjar. L-Unjen appellat sabiex isir studju bil-għan illi janalizza l-impatt fuq pajjiżna illi ħallew impjegati minn barra l-Unjoni Ewropea. Joseph Vella jaqbel mal-proposta tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech dik illi tiġi organizzata konferenza nazzjonali dwar l-immigrazzjoni u l-popolazzjoni. Dejjem il-qajt li nipparteċipa f'kwalinkwe konferenza tkun ġejja minn fejn tkun ġejja, speċjalment konferenzi li huma direttament marbutin mad-dinja tax-xogħol. Francesco Catania, għal Net News.